Permezz ta' enerġija pożittiva u ambizzjoni, dan il-gvern ser jieħu ħsieb iż-żgħażagħ li mhumiex qegħdin jirnexxu bis-sistema edukattiva preżenti. Saħaq dan il-Prim Ministru Joseph Muscat waqt konferenza dwar il-Programm Garanzija Żgħażagħ. Muscat qal li l-gvern ser jagħmel ħiltu biex jinvesti fit-taħriġ ta' kull żagħżugħ u żagħżugħa, irrispettivament mill-isfond li ġejjin minnu. Il-Prim Ministru qal li din hija wegħda oħra mwettqa mill-gvern, wegħda li ser tiswa 2 miljun euro u nofs u li fl-aħħar mill-aħħar hija investiment li se jwassal għal anqas spejjeż soċjali. Dan b'mod partikolari meta jirriżulta li 35% taż-żgħażagħ li ma komplewx l-istudji tagħhom u li ma jaħdmux diġà jiddependu mill-benefiċċji soċjali. Min-naħa tiegħu il-Ministru għall-Edukazzjoni Everest Bartolo saq li l-prijorità tiegħu hija li jħeġġeġ aktar żgħażagħ li jkomplu jistudjaw għaliex hekk biss jistgħu jingħataw l-għodda meħtieġa sabiex jirnexxu fid-dinja tax-xogħol. Dan fid-dawl ta' statistika li turi li ż-żgħażagħ Maltin meta mqabbla maż-żgħażagħ ta' pajjiżi Ewropej oħra iqattaw anqas snin jistudjaw u jitilqu mill-istituzzjonijiet edukattivi mingħajr taħriġ bażiku. Is-Segretarju Parlamentari Ian Borg fisser kif il-Programm Garanzija Żgħażagħ jiforma parti minn pjan holistiku immirat sabiex joffri opportunità ugwali għaż-żgħażagħ kollha.